Is-sena li għaddiet 185 ħaddiem tas-servizz pubbliku għamlu użu mill-programm ta' support lill-impjegati. Fil-waqt li fi 3 snin li għaddew kienu 500 impjegat li jingħataw għajnuna. Il-programm joffri għajnuna bħal counseling u jagħti support individwali lil ħaddiema tas-servizz pubbliku. Ħaddiema li jkunu għaddejn minn xi problemi bħal disgwid fil-familja, esperjenza kifra jew pressjoni tal-ħajja. Stelma Tkali, assistent direttur tal-programm ta' support, spjegat kif is-servizz ilu mwaqqaf 8 snin, b'tim ta' professjonisti jgħinu lil ħaddiema. U f'daw l-aħħar 8 snin kull sena naraw żieda fin-nies li jużaw is-servizz, speċjalment minħabba li kull sena nżidu anka il-training u l-awareness fid-dipartimenti u allura s-servizz huwa aktar viżibbli fiċ-ċivil. Minn żmien għal żmien il-programm joffri taħriġ u laqgħat tad-diretturi, managers u ħaddiema dwar l-importanza tal-benesseri fost l-impjegati. Aħna nagħmlu taħriġ kemm lill-management u anke lill-impjegati. Lill-management nitkellmu fuq kif jidentifikaw impjegat li jkun għaddej minn diffikultà, kif jissapportjaw, kif jistgħu jkunu ta' għajnuna għalih, u mbagħad ma' l-impjegati nitkellmu fuq l-importanza li jieħdu ħsieb tagħhom infushom, speċjalment b'mod psikoloġiku, il-nuqqas ta' saħħa mentali, allura nżidu iktar għarfien fuq issues ta' saħħa mentali differenti. So il-taħriġ ikun fuq suġġetti li huma relatati mal-well-being tal-individwu. Meta kienet jindirizza konferenza bħala parti mill-ġimgħa tas-servizz pubbliku, is-segretarju permanenti ewlieni Mario Kutajjar qal li s-servizz għandu jkompli jissaħħaħ u għandna narfu aktar il-ħtieġa ta' dan il-programm. Is-Sur Kutajjar tkellem dwar il-ħinijiet tax-xogħol tas-servizz pubbliku u qal li rridu naraw li ħaddiema jaħdmu ħinijiet flessibbli filwaqt li l-pubbliku jkollu servizz effiċjenti u f'ħinijiet flessibbli wkoll. Mario Kutajjar qal li f'din il-ġimgħa tas-servizz pubbliku irridu nibagħtu l-messaġġ li qegħdin nitkellmu fuq nies li jwettqu xogħol ta' kwalità fih dan is-servizz pubbliku.